Il-Kamra tan-Negozji Żaru Medji laqgħet l-ewwel deċiżjonijiet li beda jieħu l-Prim Ministru Robert Abela fl-ewwel ġimgħa tiegħu fit-tmexxija tal-pajjiż. Il-President tal-Kamra Paul Abela saħaq li bit-tmexxija l-ġdida l-agħar jidher li għadda u fi ftit jiem diġà kien hemm sinjali mill-Prim Ministru li jrid isewwi u jgħaddi sinjali ta' serjetà. Li qed jagħmel qed jawgura li l-pajjiż nerġgħu nġibuh fejn konna ftit tal-ġimgħat ilu u aħna bl-għajnuna tagħna u bl-għajnuna ta' kulħadd irridu li l-pajjiż jerġa' jaqbad ritmu anke n-negozju jerġa' jaqbad ir-ritmu li konna qabel kellna qabel. U aħna persważi li taħt il-Prim Ministru Robert Abela din l-għan li għandna għal qudiem sa jagħmilha. Is-Sur Abela saħaq li l-futur ta' pajjiżna jinsab f'idejn il-Prim Ministru l-ġdid u għal dan waqt it-tnedija ta' identità ġdida għal dik li sa ftit ilu kienet magħrufa bħala l-GRTU. Fl-ewwel impenn uffiċjali tal-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri u Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Drinzo Azzopardi mindu nataw il-ġurament tal-ħatra intqal li din il-bidla qed issir sforz l-iżvilupp ta' żminijiet. Wara 70 sena li sem il-ġdid ta' Kamra tan-Negozji Żaru Medji qed tirrifletti realtajiet tan-negozji llum. Fil-fatt, is-Sur Abela saħaq li n-negozji Żaru Medji llum jiffurmaw 98% tan-negozji kollha Maltin u Għawċin. Bil-Kamra tirrappreżenta aktar minn 7,000 negozju. Il-Ministru Xkembri appella lill-Kamra biex fi spiritu ta' kooperazzjoni tkompli tagħti kritika kostruttiva lill-Gvern. Saħaq li l-għanewlieni fil-ħidma tal-Gvern hi li jinstema' żgħir. Ħafna mill-ideat it-tajbin, ħafna drabi ma jiġux mill-politiċi iżda jiġu min-nies. U allura dan il-metodu ħneqpa nimplementaħ fil-jiem li ġejjin ħankun qiegħed fil-fatt mod fiżiku personali nżur jiena ukoll in-negozji żgħar ħalli nkompli nisma' minn għandhom kif ħankomplu ntejbu l-ambjent tagħna fejn jidħol l-andament ekonomiku. Min-nagħti hawn Segretarju Parlamentari Drinzo Azzopardi appella biex l-assoċjazzjoni tkun fuq qudiemnet li tispjega lill-membri tagħha l-inizjattivi li qed jittieħdu fuq livell Ewropew, fosthom is-suq diġitali u l-liġi ambjentali l-ġdida. Faħħar lill-Kamra tal-li għamlet użu minn fondi Ewropej biex tagħmel it-tibdil li ħabbret u spjega li l-fondi li qed jinnegozja pajjiżna l-Baġit Ewropew li jmiss se jżommu fuq quddiem is-setturi kollha tal-pajjiż. Aħna rridu nkunu lesti li nisimgħu l-kull qasam u l-kull settur biex naraw ukoll li f'dak kollu li nfasslu naraw li jkollna l-aħjar deal possibbli biex naraw li l-fondi jintużaw bl-aħjar mod possibbli biex pajjiżna jibqa' mixi l qudiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.